Minkejja l-wedi li ilhom isiru matul is-snin, l-isptar Monte Carmeli mhux se jingħalaq. Dan ġie kkonfermat mill-professur Andrew Azzopardi li f'dawn l-aħħar ġranet saħaq li l-isptar se jibqa' jopera b'enfasi fuq każijiet long term relatati mas-saħħa mentali. Azzopardi saħaq li l-weda li se jingħalaq dan l-isptar għal problemi tas-saħħa mentali issa ilha għaddejja sena wara oħra. Sptar li fl-aħħar snin ċertament mhux wieħed li jista' jaqdi s-servizzi meħtieġa kemm lill-pazjenti kif ukoll lill-ħaddiema. Minkejja l-kliem u l-wedi, ir-realtà ili kollox baqa' kif kien. Dan il-Xmejju tal-2023 kien tħabbar ukoll li Monte Carmeli kelli jinbidel f'dar għall-anzjani, simili għal San Vincenz de Paul. Iżda sal-lum dan il-pjan għadu ma twettaqx. Is-servizzi f'dan l-isptar huma karatterizzati minn nuqqasijiet strutturali, ambjent mhux xieraq u riżorsi limitati. Il-Kummissarju għad-Drittijiet tal-Persuni f'email li kiteb it-Times of Malta spjega li s-sala 1B fl-Isptar Monte Carmeli ma tilħaqx l-istandards meħtieġa. Huwa kritika mod qawwi l-ambjent tal-isptar u sostna li din is-sitwazzjoni hija kompletament inaċċettabbli. Kompla jgħid li fid-dawl ta' drittijiet u l-istandards tal-benessri tal-bniedem is-sala mhux qed tilħaq il-kriterji meħtieġa. Għalkemm il-gvern jida pjan biex jalaq l-isptar Monte Carmeli sal-2028, Andrew Azzopardi spjega li l-isptar se jibqa' miftuħ. Huwa żied jgħid li se tinfetaħ sala ġdida fl-Isptar Mater Dei li madankollu mhux mistennija tiġi mnedija l madwar 3 snin oħra u se tkun iffukata biss fuq każijiet akuti.